Wara il-qari tal-Evanġelju, ngħaddu għat-tieni taqsima tal-liturġija tal-kelma. L-Evanġelju smajnieh bil-wieqfa b'rispett lejn il-kelma li Ġesu qiegħed iwasslilna. Wara l-Evanġelju, iċ-ċelebrant, il-qassis jew l-isqof jew kultant anke d-diaknu meta jkun il-każ jagħmlu l-omilija. L-omilija hija spjega tal-kelma ta' Alla, hija l-ispjegazzjoni tal-kelma ta' Alla fil-kuntest ta' dak li qegħdin ngħixu llum. U allura l-omilija mhix sempliċi diskors, mhix sempliċement xi ħaġa li l-qassis qed jgħidilna marbuta ma' xi ħaġa oħra, imma għandha l-ewwel u qabel kollox tfissrilna l-kelma ta' Alla. It-tifsir tal-kelma ta' Alla skont iċ-ċirkustanzi li dik il-komunità qiegħda tgħix. Huwa fatt li aħna meta nisimgħu l-omilija naraw kif tolqot lilna b'mod individwali. Jiena nħoss li Alla jkellimni. Imma l-iskop tal-omilija mhux ma jaqafx hemmhekk, qiegħed ikellem lill-komunità kollha kemm hi. Wieħed jagħmel differenza anke għalina li nippritkaw nagħmlu differenza bejn tkun qed tippritka lill-komunità li taf jew nkella komunità li ma tafix tippritka lilha. Għaliex il-kelma ta' għandha messaġġ partikolari għal dik il-knisja partikolari. Qed tindikalhom kif għandhom jgħixu, tagħtihom id-dawl imma fl-istess ħin tinkoraġġihom u tqawwihom biex ma jaqtawx qalbhom quddiem din is-sejħa partikolari li llum Alla qed iwasslilna permezz tal-kelma tiegħu. Għalhekk l-omilija trid toffrilna sfida biex aħna niżbru fejn biex niżbru, imma fl-istess ħin trid tkun ukoll messaġġ ta' tama qawwi li dak li Alla qed jistedinna għalih huwa possibbli li jsir. Wara li aħna nkunu smajna l-ispjegazzjoni tal-kelma ta' Alla fl-omilija anke mdawlin bil-kelma tiegħu, aħna nifirħu ngħidu iva llum irridu nikkonfermaw il-fidi tagħna. U għalhekk il-Knisja wara l-omilija immedjatament tistedinna biex nistqarru il-fidi tagħna billi ngħidu il-kredu. L-istqarrija tal-fidi tista' ssir f'diversi modi. Aħna normalment nagħmluha billi ngħidu il-kredu dak li ngħidulu ta' Niċea, kredu twil. Hemm ukoll il-kredu tal-Apostli dak li tallimna meta konna żgħar, ġil ngħidulu wkoll il-kredu il-qasir. Imma hemm ukoll metodu ieħor kif aħna nistqarru l-wedijiet, kif nistqarru l-fidi tagħna billi inġeddu il-wedijiet tal-magħmudija tagħna. Pereżempju fi żmien lejt tkun ħaġa xierqa li jsir b'dan il-mod anke biex aħna niftakru fil-wedijiet li forsi ħadd ieħor meta konna trabi għamel fisimna. Wara din l-istqarrija tal-fidi u allura imsaħħin biha aħna qegħdin insaħħu l-fidi tagħna, issa nħossuna iktar liberi li nresqu t-talbiet tagħna quddiem il-missier dak li ngħidulhom it-talbiet tal-fidili jew it-talbiet tal-ġema'. Jiena nippreferi ngħidulhom it-talbiet universali għaliex hekk huma tassew. It-talbiet universali jew it-talbiet tal-ġema' mhumiex hemmhekk sempliċement biex aħna noqogħdu nitolbu lil Alla dak kollu li aħna nħossu l-bżonn tiegħu aħna, imma il-talbiet tal-fidili għandhom ikunu iktar altruisti. Aħna nitolbu għall-Knisja pereżempju mxerra mad-dinja, il-Knisja li qegħdin nitolbu flimkien magħha, għall-mexxejja tal-ġnus, għal dawk li għaddejjin problemi, anke problemi partikolari jew inkella sitwazzjonijiet diffiċli fid-dinja kollha. Ikun seħħ xi diżastru naturali pereżempju, ikun hemm xi gwerra x'imkien, niftakru f'dawn in-nies. Nitolbu wkoll għall-komunità nisranija li qiegħda tiċċelebra u għall-bżonnijiet tagħha u nitolbu għalina lkoll. It-talbiet tal-mejtin ma naħsibx li għandhom ikunu inklużi fit-talbiet tal-fidili għaliex hija l-quddiesa kollha li qed tiġi offruta normalment anke nitolbu iktar fit-talba Ewkaristika għal persuna jew persuni li jkunu għaddew għal-ħajja ta' dejjem u allura għandhom bżonn it-talb tagħna quddiem Alla, l-interċessjoni tagħna quddiem Alla biex hu jaħfrilhom dunubietom u jdaħħalhom jagħmlu miegħu fil-ħajja ta' dejjem. Ħaġa waħda importanti li f'dawn it-talbiet aħna kemm jista' jkun ma nippruvawx nużaw it-talba biex neżaltaw lil xi ħadd jew lil xi ħaġa jew lil xi okkażjoni. Ma ninsewx li l-attenzjoni tagħna fil-quddiesa għandha tkun dejjem indirizzata lejn Alla l-imbierek, lejn dak li hu tiegħu, lejn din l-esperjenza divina li hu qiegħed jistedinna għaliha. Mingħajr biża' ta' xejn li Alla mhux se jdawwar l-attenzjoni tiegħu fuq innifsu. Il-ġieħ li aħna nagħtu lil Alla kif tgħidilna anke it-test tal-liturġija stess, lilu ma jiswielu xejn fih innifsu.
imma jiswa lilna għas-salvazzjoni tagħna. U allura għandna kemm jista' jkun anke fit-talb li aħna nużaw biex ninterċedu għal persuni oħrajn jew nkella għalina nfusna, l-attenzjoni tagħna tkun dejjem fuq dak li Alla fil-qalb ġeneruża tiegħu jista' jagħmel għalina lkoll.